Transport Malta qiegħda tagħti ċans ieħor lil sidien ta' vetturi li tul is-snin naqsu milli jħallsu l-liċenzja ta' triq jew li jarfu lill-awtorità li l-vettura tagħhom ġiet skrappjata jew iggaraxxjata biex irregolarizzaw ruhom billi jħallsu l-liċenzji dovuti. Gilbert Agius, Senior Manager tal-Awtorità, qal li Transport Malta sabet mal-20,000 vettura bil-liċenzja mhux imħallsa. Spjega li dawn il-karozzi qegħdin jinstaqu fit-toroq Maltin bla liċenzja, jew ġew skrappjati jew iggaraxxjati bla ma informaw lill-awtorità. U qal li mindu tnediet l-iskema kien hemm mal-vettura li s-sidien tagħhom irregolarizzaw ruhom. Sostna li s-sidien qed jingħataw iċ-ċans ieħor bi skema li tipprovdi għal 3 sitwazzjonijiet differenti. Fil-każ li persuna qed jiġri bil-liċenzja mhux imħallsa u allura u baqa' juża, hemmhekk m'hemm l-ebda skema. Irrid jiġi għandna, isir VRT u jħallas insurance, jippreżenta l-insurance u l-vettura tiġi irregolarizzata u titħallas il-liċenzja. Fil-każ anke li ta' dawk in-nies jew li jinsabu mejta jew kellha qegħdin f'xi home jew f'xi sptar, dik imbagħad l-iskema tapplika għalihom ukoll. Spjega li s-sidien li skrappjaw il-vettura iżda naqsu li jinformaw lill-awtorità jistgħu jirregolarizzaw ruhom u jifrankaw il-multi billi jħallsu €125 u l-arretrati tal-liċenzji mhux imħallsa. Qal li min iggaraxxjaw ma rritornawx il-pjanċi jista' jħallas €125 u nofs il-liċenzji li ma ħallas waqt li min ma ġedditx il-liċenzja fil-ħin jista' jħallas dak dovut mingħajr il-multi iżda bi ħlas ta' €125 penali. Is-Sur Agius wissa li fin-nuqqas ta' dan is-sidien ma jistgħux jirreġistraw jew jitrasferixxu vettura oħra. Hemmhekk imbagħad l-iskema tkun għalqet. Imbagħad il-liċenzji kollha u l-multi kollha jridu jiġu imħallsa. Aħna bħala Transport Malta li ħanagħmlu se nibagħtu ittra lil kulħadd, jiġri bejn issa u s-sena d-dieħla, ftit matul ix-xahar sewwa, biex ninfurmaw biex dak li jkun jaf li għandu l-vettura tiegħu mingħajr liċenzji. Sewa, u għalhekk niġbdu l-attenzjoni biex jiġi mill-aktar fis biex jirreġistra l-vettura tiegħu. Is-Sur Agius qal li huwa legali li s-sewwieq isuq bil-liċenzja mhux imħallsa u tkellem dwar il-multi li jistgħu jeħlu jekk jinqabdu mill-awtoritajiet. U allura dawk in-nies li għandhom il-vetturi tagħhom se jaqgħu ċitazzjoni fuq il-vettura tagħhom mingħajr liċenzja, li tkun il-vettura mingħajr liċenzja, jistgħu wkoll jeħlu bejn 3 u 6 punti fuq driving license tagħhom. Jiġri importanti li kulħadd joqgħod attent u jiċċekkja id-disk, il-license disk li jkollu immuħal mal-vettura. Kull min jixtieq iktar informazzjoni dwar din l-iskema minn Transport Malta jista' jċempel fuq 80 07 2393.